Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Borg qal li 4 snin mill-bidu tal-gwerra fl-Ukrajna, il-konflitt għadu jeddet mhux biss is-sovranità tal-poplu Ukren, iżda wkoll is-sigurtà tal-kontinent Ewropew. Dak li qed jiġri għal dawn l-aħħar issa 4 snin fl-Ukrajna huwa ta' teddida mhux biss għas-sovranità tal-poplu Ukren, iżda anke għas-sigurtà tal-kontinent Ewropew. Dr. Borg sostna li Malta wettqet ir-responsabbiltajiet tagħha bħala membru tal-komunità internazzjonali wara l-fema li Malta marret lil mill-aspettattivi fosthom permezz tal-ħidma li wettqet fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda, fl-OSCE u fil-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa. Malta naħseb illi mhux biss serviet id-dmir u d-dover tagħha bħala membru tal-komunità internazzjonali imma kontribwixxiet ħafna iżjed milli bosta stennew kemm fuq il-Kunsill tas-Sigurtà, kemm meta assumejna tmexxija tal-OSCE u kemm meta s-sena l-oħra kellna l-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa. Qal li f'dawn il-fora kollha Malta żammet il-kwistjoni tal-Ukrajna fuq nett tal-aġenda filwaqt li komplet taħdem ukoll fil-livell tal-Unjoni Ewropea. Spjega li minkejja n-newtralità militari tagħha, Malta tat kontribut kemm finanzjarju kif ukoll fil-proċess ta' sanzjonijiet Ewropej kontra r-Russja. Anke jekk militarment neutrali ikkontribwixxejna kemm dak li għandu x'jaqsam l-aspett finanzjarju dment li ma jmurx għal munizzjon għal militar u anke b'mod kostruttiv fit-19 il-pakkett li ġew approvati ta' sanzjonijiet u anke fuq dan il-pakkett li bħalissa qed niddiskutu. Dr. Borg qal li l-Unjoni Ewropea qed tiffoka riżorsi tagħha biex tappoġġja lill-Ukrajna tiddefendi l-pożizzjoni tagħha, iżda saħaq ukoll li Malta qed tippromovi b'mod attiv il-paċi. Aħna nadvokaw ukoll favur il-paċi, u allura nagħtu l-appoġġ tagħna għal dawk id-diskussjonijiet kollha li għaddejjin jekk hux minn sieħba ewlenin tal-kontinent tagħna bħalma huma l-Istati Uniti u oħrajn għaliex huwa importanti naħseb illi jkollna waqfien mill-ġdid u paċi ġusta u dejjema. Huwa saħaq li kull soluzzjoni trid tinkludi l-kontabilta għal min ikkawża l-konflitt filwaqt li rikonoxxa li d-dialogu jibqa' essenzjali minkejja d-diffikultajiet. Fakkar kif Malta ospitat laqgħa internazzjonali inkluż fih dan l-OSCE fejn rappreżentanti Russi ġew imħeġġa jtemmu l-aggressjoni u jirrispettaw il-liġi internazzjonali. Id-Deputat Prim Ministru temm jgħid li minkejja l-isforzi diplomatiċi li għaddejjin huwa prematur li wieħed jantiċipa meta jista' jitlaħaq ftehim ta' paċi filwaqt li appella għal aktar involviment u tmexxija Ewropea fil-proċess.